Inselmilkom u nistedinkom għal 136 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Kemm huwa sabiħ meta nisimgħu il-qari tal-liturġija tal-ħdud ta' matul is-sena. Niftakru li l-ewwel qari dejjem qisu bħal donnu idawwa lill-Vanġelu fenna fien. F'dan it-13 il-ħadd ta' matul is-sena fl-ewwel qari għandna silta ċkejkna meħuda mill-kotba ta' Slaten li tirrakkonta ġrajja marbuta mal-profeta Eliżew, profeta illi kien biex ngħidu hekk is-suċċessur tal-kbir profeta Elija. Koppja anzjana jarfu illi Eliżew huwa profeta huwa bniedem tal-Alla u mhux biss joffrulu ikel imma joffrulu anki kamra f'darhom fejn jistrjaħ. U Alla jippremja din il-koppja anzjana il għaliex permezz tal-profeta Eliżew iwedhom illi ikollhom it-tfal minkejja l-anzjanità tagħhom. Qisu bħal donnu l-awtur sagru itambar fuq il-fatt illi din il-koppja bil-qalb miftuħa tagħhom għall-profeta Eliżew kienu fil-fatt fetħu qalbhom għall-preżenza ta' Alla u l-ħidma tiegħu f'ħajjithom. Forsi f'dan is-sens nistgħu nifhmu il-kelma ta' Ġesu fil-Vanġelu skont San Mattew li sejrin nisimgħu. Min jilqa' lili jilqa' lilkom u min jilqa' lilkom jilqa' wkoll lil dak li batni. Kemm hi sabiħa. Id-dixxipli ta' Ġesu illi jiġu mill-qwa mill-bnedmin bil-qawwa tax-xhieda tagħhom, bil-qawwa tal-eżempju tagħhom, ikunu qed jittrażmettu l-istess preżenza ta' Ġesu fil-ħajja ta' min jilqahom. U forsi din tfakkarna fir-responsabbiltà kbira tagħna bħala dixxipli ta' Ġesu kif ukoll bħala Knisja. Ix-xhieda tagħna biss hija bieb miftuħ biex il-bniedem tal-lum jemmen fil-verità u fil-ġmiel tal-Vanġelu u jiftaħ qalbu għad-don tal-fidi u għall-ħidma ta' Alla fil-bniedem tal-lum. Hija l-pridka tal-eżempju kieku jsejħilha San Franġisk t'Assisi, hija x-xhieda tagħna illi tagħmel minna sinjali veri tal-karità, tal-imħabba, tal-ħnina ta' Kristu dejjem ħajja anki llum fost il-bnedmin. Jalla ma nkunu qatt kontro xhieda għall-ġmiel tal-Vanġelu biex min jilqa' lilna jilqa' wkoll lil dak li jibatna. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-silem.